Grupp ta' 4 Maltin se jkunu qed jieħdu sehem fil-kompetizzjoni Look of the Year, serata ta' immodellar mill-aktar prestiġjuża li se ssir fit-Teatru l-Antik ta' Taormina fl-Italja fil-31 ta' Awwissu. Ħadna l-kummenti ta' Marija Xkembri ta' 17 sena, Danika Buħaġar ta' 20 sena u Caroline Xkembri ta' 22 sena li flimkien ma' Darja Ċilja ta' 16 sena u li ma setgħux tkun magħna minħabba xogħol se jkunu qed jikkompetu ma' modelli minn madwar id-dinja kollha. U mantażlu minn The Look of the Year Malta li tagħha Vipage Modeling Center hija license holder uffiċjali. L-ewwel nett ħsibni mhux ħanintażel, imbagħad xi nintażilt ħadd ir-ruħ tgħix kemm fraħt. Kont sorpriża ħafna u ferħana li looking forward issa. Palissa għaddejjin ħafna preparamenti, ħafna eżerċizzju, ikonna l-photo shoots ukoll palissa biex intażilna wkoll kellna 3 fashion shows. U għammek intażilna l-4 kontestanti biex intilaw sqalija. Propjament ma rridx nemmen għal-moment, anka l-fatt li konna nafu li ħsibna li ħan intażlu 2 u bat meta fl-aħħar moment se nafu li ħan intażlu 4, ovvjament l-eċċitament kiber ukoll. Kien eċċitament kbir ukoll li anka ma stajtx nemmen. Hemm designers barranin, anka modelli barranin, ġifieri ħatkun esperjenza ġdida. Il-modelli Maltin se jiġu intervistati minn aġenziji tal-moda, jimmodellaw bil-bis ta' diżinjaturi rinomati u jieħdu sehem f'numru ta' fashion shoots u fashion shows organizzati minn designers internazzjonali bħal Enrico Coveri, Marella Ferrara, Chiara Boni u Moda 2000 Designers li huma designers uffiċjali tal-kantanta Madonna. Matul is-serata se jieħdu sehem ukoll kantanti Taljani rinomati bħal Paolo Meneguzzi. Din il-aqwa opportunità għal modelli hekk kif Model Star Management se jkunu qed jażlu modelli mill-finalisti biex ikunu luċuħ ġodda tad-dinja tal-moda. Din il-kompetizzjoni li minna ħarġu modelli li l-lum ma' famużi mad-dinja kollha se tintwara wkoll fuq l-istazzjon tal-moda Fashion Television.